Il-Ministeru għat-Trasport estenda s-servizz ta' trasport b'xejn għall-anzjani u persuni vulnerabbli f'Bormla biex jagħmlu l-qagħdi li jkollhom fl-istess lokalità. Is-servizz mogħti mill-Kunsill Lokali ta' Bormla se jibda jingħata mit-tnejn sal-ġimgħa bejn it-8:45 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Is-servizz tat trasport isir b'żewġ vannijiet li jaħdmu bl-elettriku li nxtraw b'investiment ta' 60,000 euro mill-Ministeru għat-Trasport u 12,000 euro oħra. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula tħabbret l-estensjoni tas-servizz, il-Ministru għat-Trasport jinburġ qal li s-sena li għaddiet aktar minn 1400 ruħ għamlu użu mis-servizz fejn saru madwar 2800 vjaġġ. Qal li fl-aħħar 3 xhur sas-sena li għaddiet id-domanda komplet tiżdied, tant li kienu aktar minn 400 ruħ li għamlu użu mis-servizz. Qal li dawn is-servizzi ġodda jgħinu biex inaqsu ċ-ċirkolazzjoni minn vetturi illi jniġsu mill-qalba tal-ibliet u l-ħula Maltin. Is-Sindku ta' Bormla Alison Zarafa Civelli qalet illi s-servizz qabad sew u għalhekk il-Kunsill ħaseb biex wara sena ta' prova jestendi dan is-servizz bla ħlas. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvio Parnis qal li dan is-servizz ikompli juri li l-Kunsilli Lokali qegħdin joffru dejjem aktar servizzi liċ-ċittadini tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.